Jitilgħu għal 6 il-każi ta' persuni li riżultaw pożittivi għall-Coronavirus f'pajjiżna. Kmieni l-4 filgħodu raġel Malti ittestja pożittiv għal COVID-19. Dan huwa l-ewwel każ ta' Malti li ġie ċertifikat li għandu dan il-virus wara li mar fuq btala fin-naħa ta' fuq tal-Italja. Dan ifisser li anke f'dan il-każ il-virus ġie importat minn barra. Ir-raġel għandu 55 sena, huwa professur f'Mater Dei u speċjalista tas-sistema respiratorja. Nistgħu nikkonfermaw li hu tabib u nerġa' nappella għall konfidenzjalità tal-persuni li huma involuti. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci qalet li dan ir-raġel telaq minn Malta lejn it-tramuntana tal-Italja fl-ewwel ta' Marzu u rritorna lura pajjiżna fit-8 tal-istess xahar. L-għada huwa ħassu ma jiflaħx. Imbagħad fl-10 ta' Marzu sarlu t-test fejn irriżulta li nstab pożittiv għal dan il-virus. Minn meta wasal lura Malta huwa għamel kwarantina volontarja u ma marx għax-xogħol. Flimkien miegħu l-Italja kien hemm it-tifel tiegħu li sa issa m'għandu ebda sintomi. Dan filwaqt il-kumplament tal-familja li ma kinux miegħu xorta qegħdin jinżammu fi kwarantina u m'għandhom ebda sintomi. Nafu li kien hemm wieħed mit-tfal tiegħu li kien miegħu fuq il-holiday. Imma dan il-persuna wkoll għamel is-self-quarantine u ma marx skola u sa issa dan il-persuna m'għandu l-ebda sintomi. Il-kumplament tal-familja li ma kinux miegħu holiday ukoll kienu fis-self-quarantine tajjeb u m'għandhom l-ebda sintomi anqas. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika saħqet li r-raġel li nsaf f'kundizzjoni ta' saħħa tajba. Il-5 każi l-oħra li huma pożittivi għal COVID-19 huma żewġ familji barranin li jgħixu Malta. F'sitwazzjoni oħra li żviluppat matul il-ġurnata tal-erba' daw kollha abbord tira ta' Ryanair li waslet Malta minn Edinburgh għal xi ħin inżammu maqbuda fl-ajruplan u għalli kien hemm bżonn li tingħata għajnuna medika li 3 persuni li kienu fuq din it-titjira. Jidher li dawn it-tlieta żviluppalhom id-deni u marret ambulanza għalihom. S'issa għadu mhux magħruf jekk dan il-każ hux relatat ma' każ suspettuż ta' coronavirus. It-titjira FR6695 waslet Malta fis-siegħa u nofs tu wara nofsinhar. Intant hekk kif il-każi ta' dan il-virus kull ma jmur qed ikomplu jiżdiedu, mhux esklus li żjara tal-Papa Franġisku f'Malta titħassar. Dan hekk kif iż-żjara li hu kien se jagħmel fi gżira fl-Oċean Indjan ġiet imħassra. Fost dawk li bħalissa qegħdin fi kwarantina hemm l-isqof Mario Grek wara li wasal minn Ruma fl-aħħar sigħat. U hekk kif aktar kmieni din il-ġimgħa twaqfu t-titjiriet kollha minn u lejn l-Italja kif ukoll il-vjaġġi bil-baħar, il-kumpanija tal-Cruise Liners Costa Crociere ħabbret li b'effett immedjat se tissospendi l-cruises kollha fil-Mediterran sa 3 ta' April. Dan bħala parti mill-miżuri l-ġodda introdotti mill-Gvern Taljan biex jitrażżan it-tixrid tal-coronavirus. Intant numru ta' impjegati li jaħdmu fl-industrija tal-lukandi kif ukoll ma' aġenti tal-ivvjaġġar poġġew lil ħaddiema tagħhom fuq 4-day week dan minħabba tnaqqis drastiku fix-xogħol kaġun tal-coronavirus. Net News huwa infurmat li hemm ukoll xi ħaddiema oħra li ntalbu jieħdu leave fit-tul. Is-settur turistiku u l-aktar wieħed li qed iħoss din id-daqqa fuq l-ekonomija, anke minħabba l-fatt li issa l-ivvjaġġar madwar Ewropa qed ikun minimu ħafna. Fi żviluppi oħra bilan illi jiġi imminimizzat l-influss ta' nies fil-bini tal-qorti, il-Kamra tal-Avukati qed tħeġġeġ l-avukati sabiex jinformaw lil klijenti tagħhom illi m'għandhomx jattendu għas-seduti. Bil-qbil mal-ġudikanti din id-direttiva fil-mument qed issir għal dak li rigwardja l-kawżi ċivili. Għal dak li rigwarda l-kawżi kriminali li jattiraw numru sostanzjali ta' nies lejn il-qorti qed isiru taħdidiet kontinwi, inkluż mal-rappreżentanti tal-ġudikanti u mal-awtoritajiet kompetenti biex dawn is-seduti kemm jista' jkun jiġu differiti. Iżda sal-lum qatt m'hemmx deċiżjoni definittiva fuq dan.